Ftit sigħat oħra l-poplu Grieg se jkun qed jiddetermina l-ġejjini ta' pajjiżu. Għalkemm tkun xi tkun id-deċiżjoni, id-diskussjoni u l-inċertezza f'dan il-pajjiż żgur mhux se tinqata' minnhom għal-għada. Fl-aħħar sigħat ta' din il-kampanja referendarja saru aktar dikjarazzjonijiet ibsa. Fost oħrajn il-Ministru tal-Finanzi tal-Greċja Yanis Varoufakis akkuża lill-kredituri b'terrorizmu. Mal-Gazzetta Spanjola El Mundo qal li dawk li selfu l-flus il-Greċja rridu jinsigaw biża' fost in-nies u huwa terrorizmu li jnissel il-biża'. Qal il-famuża Trojka, jiġifieri l-Bank Ċentrali Ewropew, il-Kummissjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali jridu l-Griegi jivvutaw iva biex ikunu jistgħu jumiljaw lill-Griegi stess. Żied jgħid li l-Gvern xellugi tal-Prim Ministru Alexis Tsipras se jkun qed jara li jintlaħaq ftehim mal-kredituri anke jekk ir-riżultat ikun le. Sostna wkoll li l-banek se jiftħu nhar it-tlieta irrelevanti x'ħajkun ir-riżultat. F'messaġġ televiżiv il-Prim Ministru Tsipras reġa' nkoraġixxa lill-Griegi sabiex ma jaċċettawx ftehim ta' bailout internazzjonali. Iżda dawk li jappoġġjaw l-iva jemmnu li vot lej jieħu l-pajjiż aktar lura u mhux il-quddiem. U f'diversi attivitajiet saħħu li huma mhumiex tradituri ta' pajjiżhom fuq kollox sostnew li m'hemm ebda pjan ta' seta' jiġri jekk il-Greċja tħalli l-Unjoni Ewropea jew iż-żona Ewro. Biex ir-referendum ikun wieħed leġittimu jrid ikun hemm turnout ta' mill-anqas 40%. Il-proċess tal-vot se jsegwi dak bħal elezzjoni ġenerali fejn kull persuna jmur fil-post tal-votazzjoni rispettiv tiegħu. Il-votazzjoni għandha ddum għaddejja 12 siegħa bejn is-7 ta' filgħodu u s-7 ta' filgħaxija bir-riżultati uffiċjali jkunu mħabbra t-tnejn.